Waqt intervista fuq One, il-Prim Ministru Roberta Bela irrimarka li fix-xhur li ġejjin l-għażla li l-poplu Malti wawċi għandu qudiemu ita minnu l-aktar kompetenti sabiex jamministra l-finanzi u l-ekonomija ta' Malta fi żmien ta' sfidi globali bla preċedent. Fil-fatt, il-Prim Ministru semma kif fis-summit ta' bejn il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea f'Ċipru ħareġ sentiment ta' tħassib quddiem l-isfidi tal-enerġija, però f'Malta baqa' kollox stabbli. Dak li qed nagħmlu f'pajjiżna ma qed isir fl-ebda pajjiż Ewropew ieħor. Lanqas hemm paragun. U josservaw mexxejja sħabi u jsaqsuni kif qed jirnexxilkom iżommu l-prezz tad-diesel bil-121, il-prezz tal-petrol bil-134, id-dawl baxx daqshekk. Il-Prim Ministru tenna jgħid li tmexxija ta' Gvern Laburista il-garanzija ewlenija f'perjodu daqstan diffiċli internazzjonalment u dan diġà der fi kriżijiet oħra internazzjonali bħal fi żmien il-pandemija kif ukoll fil-kriżi tal-enerġija tal-2022 meta faqqat il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajina. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jgħid kif dawn is-sussidji huma short-lived b'teddida ċara fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Permezz ta' ekonomija stabbli, il-Prim Ministru enfasizza li bekk jistgħu jibqgħu jsiru ħemmel ta' proġetti fosthom dak brabta mat trasport bl-isem Malta in Motion fil-qasam tas-saħħa permezz ta' sptar ġdid tas-saħħa mentali u tkabbir fl-emerġenza kif ukoll il-proġett ta' trakka tal-Kwart ta' Mil. Il-Prim Ministru sostna li għalkemm ġej żmien ta' sfida, xorta waħda pajjiżna kapaċi jdawwar dawn l-isfidi f'opportunitajiet. Illi fil-waqt li l-isfidi huma kbar, fejn għandek tmexxija kompetenti u kredibbli, għandna opportunità l darb'oħra kif kellna wara l-pandemija li noħolqu ħafna opportunitajiet. U għalhekk il-xhur li ġejjin se jkunu challenging vera immeċitanti daqstant ieħor. Għaliex jekk inkomplu naħdmu bil-għaqal u nibqgħu nagħtu s-serħan il-moħħu stabbilta li jagħti dan il-pajjiż, ix-xhur li ġejjin jistgħu jarawna naħtfu opportunitajiet illi qabel ma kienu qegħdin hemmhekk.